il-Partit Nazzjonalista kompla bit-tattika tiegħu ta' attakki fuq kull min ma jaqbilx miegħu din id-darba b'mira diretta lejn l-eks kunsilliera tiegħu stess Francesca Tard. Dan seħ din id-darba mis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello waqt il-programm id-dibattitu fuq One f'dibattitu mad-deputat mexxej Laburista Alex Aġul Saliba. Tul il-programm lit il-leminija tal-Kap Nazzjonalista ma waqafx attakka lil viċi sindku ta' Ħararaw Francesca Tard wara l-fl-aħħar ġimgħat din irreżenjat mill-Partit Nazzjonalista. Quddiem id-dikjarazzjonijiet li għamlet Tard fl-aħħar jiem fejn qalet li l-Partit Nazzjonalista ċaħada, Bonello ddikjara li din kienet qed tikdeb. Dak li qed tgħid Francesca mhux vera, jiena ġa kelli okkażjoni oħrajn li ngħid li mhux vera. Ġifieri kidbet? Mhux vera. Huwa ċaħat l-akkużi ta' pressjoni minn uffiċjali nazzjonalisti. Aħna ma nagħmlux pressure kif qed tgħid Francesca. Kompla jgħid li meta kienet saret l-aħħar laqa kien hu li sejħilha u mhux Tard kif allegati. It-tielet laqa sejjaħta jien, mhux sejjaħta Francesca, mhux vera iġi tagħna, aħna tlabniet iġi għandna. So huwa sejjaħta jiena jum qabel irreżenjat. Iżda l-attakki fil-konfront ta' Francesca Tard ma waqfux hemm. B'ton arroganti għall-aħħar Bonello ħareġ jisfida lil Tard biex jiffaċċjaw wiċċ imbuċċ. Mhux vera, tant li jiena tajt sensiela ta' kif ġew l-affarijiet, so m'għandix diffikultà li tiġewna Francesca Tard u dak li qed ngħid hawnhekk ngħidu fuq ġifieri. Il-konfużjoni komplet tikber meta semmit l-attività tal-boxing li saret is-sena l-oħra, fejn l-eks sindku Helen Gawċi ħallit lil kunsill lokali f'dejn ta' aktar minn 23,500 euro. Minkejja dan Bonello inqabad ukoll iħawwat dwar din l-attività. Xi ħaġa tal-Kunsill. Le, mhux tal-Kunsill. Inti għandek L-attività mhux il-Kunsill għamilha? L-attività hija tal-Kunsill. Madankollu skont is-Segretarju Ġenerali li ftaħar li għandu l-impjieg mal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi, l-eks sindku nazzjonalista m'għamlet xejn ħażin. Daħleti personali u refettik responsabilità. X'hemm ħażin. Hawnhekk pronta kienet ir-risposta tad-deputat mexxej Laburista fejn wera kif din l-istorja hi eżempju ċar ta' nuqqas ta' trasparenza. Għadi ma tiġix is-sindku minn wara dar il-kunsilliera kollha. Filli attività illi tidher on the books bl-emails tal-Kunsill bil-proċedura tal-Kunsill filli attività sponsorjata minna, da kollu huwa sintomatiku ta' nuqqas ta' trasparenza.